Rappreżentanti ta' entitajiet differenti u uffiċjali għolja minn 30 pajjiż differenti minn madwar id-dinja kienu f'pajjiżna għal konferenza ta' jumej dwar it-turiżmu fil-Mediterran. The Mediterranean Tourism Forum, organizzat mill-Assoċjazzjoni Maltija Lukandi u Ristoranti l-MHRA, laqgħet rappreżentanti minn madwar id-dinja li għandhom interess fil-Mediterran, kif spjega Andrew Aġus Muscat, kap eżekuttiv tal-MHRA. Daw l-entitajiet varjaw minn universitajiet, gvernijiet, municipji, kumpaniji privati u minn kull settur. Setturi tal-kostruzzjoni, tal-hotels, tal-restaurants, tal-teknoloġija, li fl-aħħar mill-aħħar it-turizmu jiġbor flimkien is-setturi kollha ekonomiċi. Dawk li attendew għal-konferenza baqgħu impressjonati bis-suċċessi ta' pajjiżna fis-settur turistiku. Kollha kelma waħda impressjonati bil-settur turistiku Malti. Fil-fatt, daw ġew hawnhekk biex jitalmu, biex jaraw, jieħdu idejat bil-mod kif aħna namministraw is-settur turistiku tagħna. Il-konferenza dwar it-turiżmu fil-Mediterran kienet indirizzata mill-Prim Ministru Joseph Muscat fejn tkellem dwar l-importanza tas-settur turistiku għall-ekonomija Maltija. Dr. Muscat tkellem dwar il-potenzjal li joffri r-reġjun tal-Mediterran u l-ambizzjoni tal-linja nazzjonali l-Air Malta li tkun il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Hawn il-Prim Ministru qal li f'dawn l-aħħar 5 snin il-Gvern ħadem fuq pjan holistiku biex tiżdied il-konnettività. Fl-istess waqt l-Air Malta żidet ir-rotot u aktar linji tal-ajru bdew itiru lejn Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-għan u l-viżjoni tal-Gvern hija li Malta tkun fuq il-mappa tad-dinja u lejn pajjiżna jiġi attirat l-aqwa talent. Dan fil-waqt li l-viżitaturi li jżuru Malta f'ambjent sigur u tranquill. Konfidenti li l-aqwa żmien għas-settur turistiku għadu ġej, enfasizza l-Prim Ministru Joseph Muscat.